kellhom skop ċar li lili ikkisruni iżda mhux ser nexxielhom. Kitbet fuq Facebook id-deputat laburista Rosien Kutajjar fl-ewwel kummenti pubbliċi tagħha minn mindu sar magħruf li nstabet ħatja ta' ksur ta' etika brabta mal-eluf li ħadet minn konvenju li fih kien imdaħħal ukoll l-imprenditur Jorgen Fenech. Wara li l-ġimgħa ħarġet l-aħbar li r-rapport tal-Kummissarju tal-Istandards jinsab għand l-Speaker, Rosien Kutajjar qed tgħid li issa se tkun qed tistenna deċiżjoni tal-Kumitat Parlamentari. Sa dan it-tant għalkemm insistiet li xorta se tibqa' deputat fil-gvern ta' Roberta Bela. Għandi ħeġġa aktar minn qabel biex nerġa' nikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss u jekk tatun il-fiduċja tagħkom nerġa' nservikom bħalma għamilt f'dawn l-aħħar 9 snin, qalet Kutajjar fil-messaġġ tagħha. Fuq Facebook id-deputat laburista infexxet fattak qawwi fuq il-Kummissarju tal-Istandards fil-ħajja pubblika. Rosien Kutajjar hija urtata għal fatt li l-Kummissarju emmel il-ħaddieħor u mhux lilha u tajt li dan ir-rapport ma jagħmilx ġustizzja magħha. Kutajjar insistiet li dan ir-rapport huwa xokkanti u hija tinsab determinata li tibqa' fil-Grupp Parlamentari Laburista. Issa huwa mistenni li dan ir-rapport ikun diskuss fil-Kumitat Parlamentari tal-Standards fil-ħajja pubblika u minn hemm nistennew jekk dan ir-rapport u se jkun ippubblikat jew le. Il-Kumitat issa jrid jiddeċiedi jekk jikkonfermax dak li sab Hizler u jiddeċiedi x'għandu jsir. Dan il-Kumitat huwa l-uniku wieħed li fih m'hemmx maġġoranza ta' deputati tal-Gvern. Rosien Kutajjar kienet irċeviet aktar minn 46,000 euro għal senserija ta' palazz fl-Mdina li jiswa ma' 3 miljun euro biex dan jinbeħ lil Jorgen Fenech. In-negozjati intemmew ħesnem meta Fenech kien arrestat fl-2019.